Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizu sħaba? Ejja nsejħulhom. Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal Maltin! Aħna l-koll li ngħixu hawn Malta nissejħu il-poplu Malti. Imma x'jagħmilna Maltin tfal? Tafu? X'inhuma l-affarijiet speċjali li jaqduna flimkien? Ħansemmu 3 minnhom. L-ewwel waħda l-ilsien Malti, il-lingwa li nitkellmu biha aħna, jiġifieri il-Malti. It-tieni waħda, u din importanti ħafna, l-ikel tradizzjonali tagħna. Il-favoriti tiegħi dawn. U t-tielet waħda, u dik ukoll hija importanti daqs it-tnejn l-oħra, huma it-tradizzjonijiet tagħna bħal ngħidu aħna il-karnival u l-festi li jsiru fl-irħula. Tfal, dawn huma 3 affarijiet importanti ħafna li nieħdu ħsieb u niċċelebraw kuljum. Tajjeb li nożżu it-tradizzjonijiet Maltin. Tajjeb illi inkomplu insajru u niklu ikel tradizzjonali Malti. Imma fuq kollox importanti ħafna li nużaw il-lingwa Maltija biex nitkellmu ma' sħabna u ma' tad-dar. Issa ħudu naqra paċenzja bija. Imma kif rajt din l-istampa tal-ġbejna u din l-istampa tal-pastizz? Qabadni l-ġuħ tafux. Narakom dal-waqt. Il-ħbib tagħna miġburin flimkien biex jisimgħu storja. Nunu se jaqralhom leġġenda antika Maltija. Leġġenda hija storja antika ħafna u li ilha tingħata għal ħafna u ħafna snin. Il-ktieb tiegħu mimli stejjer bħal dawn kollha miktubin bil-Malti. Nunu qed jaqra l-istorja ta' Sansuna. Sansuna kienet ġganta b'saħħitha ħafna li skont il-leġġenda bniet it-tempji tal-ġgantija f'Għawdex. Kienet iġġor ġebel kbir ħafna fuq rasa. Kien qed jieħdu gost jisimgħuha din l-istorja bil-Malti? Il-lingwa Maltija hija unika. M'hawnx oħra bħalha fid-dinja kollha u xortina tajba li għandna ħafna stejjer u leġġendi bħal dawn. Sadattant, baba għaddejja fil-kċina tippreparalhom waħda mill-aktar ikliet tradizzjonali maħbubin f'Malta, il-ħobż biż-żejt. Ejja ħanaraw x'ingredjenti qed tuża. Għandha il-ħobż tal-Malti, se tidilku bil-kunserva. Għandha t-tadam, żebbuġ, ton taż-żejt, ġbejniet friski, daqsxejn bżar u melħ u ftit żejt ta' żebbuġa. Kemm se jiġi tajjeb dal-ħobż biż-żejt? Dan x'inhu dal-ħoss ġej mill-bot? Qed tisimgħu intom tfal. Ħoss ta' mużika ferriħija. Tonnu qed joqrob aktar viċin. Dan il-ħoss tal-banda tar-raħal ta' Zizi ġejja l-festa. It-tradizzjoni tal-festa hija importanti ħafna f'Malta. Kull raħal u belt għandu l-festa tiegħu b'mużika, tiżjien u ħafna ferħ. Kemm qed jieħdu gost il-ħbieb tagħna jifirħu mal-mużika tal-banda. Bir-razzett se mmorru l-belt, se mmorru l-belt, se mmorru l-belt. Immorru l-belt,
Tfal, għandkom aptiti hekk li nilabu logħba flimkien? Ara, ħanispjegalkom malajr. Għandi 3 karti tal-logħb kbar. Dawn ara. Fuq kull karta tal-logħb hemm stampa u kull stampa għandha xi ħaġa sabiħa u interessanti marbuta ma' Malta u l-Maltin. U aħna rridu naqtaw xemm fl-istampa. Lesti tfal? L-ewwel karta. Din xi ħaġa tal-ikel popolari ħafna mal-Maltin. Ara ħaninkom ftit. Hemm minnhom tal-irkotta u hemm tal-piżelli wkoll. Araftuh? Proset tassew, dan huwa l-pastizz ta' Malta, il-pastizz tal-irkotta, jew tal-piżelli. Ta' minħobbhom jien. Tħobbuhom intom il-pastizzi? Tajbin hux, imma ħoj, qis li ma tiklux wisq minnhom, għax ma tantx huma tajbin għas-saħħa tafux. Tridux nikxfu it-tieni stampa. Il-aħwa kemm jidher hemm pjaċir f'din l-istampa. X'taħsbu li hu dan tfal? X'qed turina din l-istampa? Hemm il-banda ħafna kuluri. Din donna li hija il-festa Maltija u x'vera. Intom tħobbu għal-festa tfal? Jien tgħix kemm neħu gost naqbes wara l-marċ u ngara l-karti koloriti. Issa fadlinna l-aħħar karta x'indawru. Wow, kemm sabiħa din! Tafu x'inhi tfal? Din hija il-gallerija tradizzjonali Maltija. Kemm sabiħa hux. Ġieli rajtu bħala intom għaddejjin mit-toroq Maltin. Kemm sabiħa l-kultura Maltija. Kemm fiha kuluri, ikel tajjeb u tradizzjonijiet uniċi. Importanti li dejjem inkunu kburin pajjiżna u b'dak kollu li għandna Malta. Narawkom ħbieb. Ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.